Il-misteru tal-miliet ta' Sidna Ġesu Kristu huwa misteru illi iżarmak, iħallik mingħajr kliem. Għaliex aħseb ftit, anki jekk inti tkun taf il-profezziji kollha l-antiki u tal-qedem u temminhom u tapplikhom għall-istennija messjanika, imma il-miliet ta' Kristu huwa avveniment kompletament oriġinali u li qatt ma ħolom bih. Alla kellimna b'mod li ħadd qatt ma seta' jistennija. Meta int ħares dik it-tarbija, Betlehem inti tara l-immensità ta' Alla imċekkna u żarmata f'tarbija. U allura inti ssib ruħek u dinja l-fidi Kristjana mhux tistenna l-Messija iżjed imma l-Messija li jistenna lilek biex ittieħ tweġiba. Għal-fidi hija tweġiba li inti tagħti lil mulej għas-sejħa tiegħu tal-imħabba. Tittaljem ilu konna qed nitkellmu fuq l-aħħar tad-dinja. Issa f'dan il-jum u f'din il-ġurnata qaddisa tal-miliet fejn li bent Alla sar bniedem għalina, nixtieq nistiednek tilqa' din is-sejħa tiegħu. Sejħa li qed jagħmilek biex tilqgħu f'qalbek. Sejħa li ser tqawwik. Sejħa li ser tgħinek timxi miegħu fit-triq u ma timxix waħdek. Għalhekk f'dan il-miliet nixtieq nawgura lilek u lill-familja tiegħek miliet ħieni. Fil-presepju nsibu diversi personaġġi illi fl-istess waqt qegħdin jagħmlu xi ħaġa meta twilet il-bambin. Min baqa' għaddej b'xogħlu, min ma tax każ u baqa' jixrob u jitbaħħret jiddeverti minn raqad, min baqa' jfittex bil-mibeda li jkollu ġo fih. Però kien hemm persuna waħda li forsi ħafna drabi nsemmuha b'mod sarkastiku illi quddiem dan it-twelid ta' din it-tarbija waqfet. Dan huwa l-aġeb tal-presepju illi quddiem dan il-misteru kbir jieqaf u jistaġeb. F'dan il-miliet nistiednek biex inti wkoll tieqaf u tistaġeb għal darb'oħra fuq dan il-misteru. Għaliex jekk ma nistaġbux, il-miliet ma jsir xejn li frutina. Il-festa tal-miliet hija l-festa tal-imħabba. Tal-imħabba ta' Alla lejn il-bniedem li batinna lil Ġesu is-Salvatur tagħna għax iħobbna. Issa Ġesu bambin irid li din l-imħabba taċċetta u mhux iżżomm għalik biss, ma tgħaddija lil ħadd ieħor biex hekk kulħadd iduq mill-imħabba ta' Alla.